L-iskandlu tax-xiri taż-żejt kienet storja illi kexkxet lil kulħadd meta faqqat tul il-kampanja elettorali li għaddiet. Ħafna kienu dawk li kkundannaw il-Gvern Nazzjonalista u l-mod kif kien immexxi lil mit-trasparenza u l-kontabilità. Saħansitra kien hemm deputati nazzjonalisti stess li kienu jesprimu it-tħassib u d-diżapprovazzjoni tagħhom għal aġir ta' ċertu ministri li kienu jitkellmu u jaġixxu b'arroganza. L-eks deputat nazzjonalista Franco De Bono kemm il-darba ġibet l-attenzjoni tal-Parlament għal mod kif kienu qed jitmexxew ċerti ministeri, inklużi dawk ta' Austin Gatt u Carmelo Mifsud Bonnici. Saħansitra fil-Parlament kien ressaq mozzjoni ta' sfiduċja fl-istess Ministru Austin Gatt. Iżda minkejja li kemm il-darba talab biex il-Ministri jerfgħu ir-responsabilità ta' emilhom l-istess Franco De Bono u deputati nazzjonalisti oħra kienu spiċċaw attakkati u kundannati huma kemm mill-Gvern kif ukoll mill-Partit Nazzjonalista stess. Iżda b'dak li kien żvelat dan l-aħħar fir-rapport tal-Awditur Generali dwar il-mod kif kien isir ix-xiri taż-żejt aktar ħareġ fil-beraħ kemm l-oppożizzjoni laburista ta' dak iż-żmien u deputati nazzjonalisti bħal Franco De Bono kellhom raġun jagħmlu l-kritika tagħhom fil-konfront tal-Gvern Nazzjonalista u tal-Ministri konċernati. Minn meta ħareġ ir-rapport tal-Awditur Ġenerali jidher l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista qed jaghzlu li ma jikkummentawx jew jgħidu ftit illi xejn. Mhux biss, iżda kemm Simon Busuttil, il-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-vici kap Beppe Fenech Adami meta wieġbu għal mistoqsijiet tal-media qalu illi l-Ministru Austin Gatt għandu dritt ma jitkellimx għaliex issa huwa ċittadin privat. Dan biex jiddefendu lill-istess ex-Ministru Austin Gatt li qed jgħid li issa m'għadux fil-politika u allura ma jridx jikkummenta. Hello, Dr. Austin Gatt. Dwar it-tifalzon minn One News. Xtaqna nieħdu reazzjoni tiegħek għar-rapport li hemm fuq il-front page. One News xtaq jieħu l-kummenti ta' Beppe Fenech Adami dwar jekk jaqbilx illum l-atteġġjament ta' Austin Gatt li jażel li ma jikkummentax fuq nuqqasijiet illi jkunu saru minnu meta kien għadu fil-politika. Iżda Beppe Fenech Adami li dejjem iddefenda lil Austin Gatt għażel illi weġibna hekk. Hello, Dr. Fenech Adami. Iva? Nista' nagħmellek mistoqsijek, joġbok? Balissa leta. Okay. Ġifri laqas fil-ħin li ġej, forsi nċempilek ftit ieħor? Pallu mandaw ta' meetings ma nistax ta'. Rigward il-programm li kellek il-ġimgħa li għaddiet. Fit-tmiem il-ġimgħa meta inti għadt li Austin Gatt issa m'għandux propjament jagħti spjegazzjonijiet għaliex. M'għandix ħin inwiġbek bħalissa ta' Ġalita. Thank you.